Il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tbassar li tkabbir ekonomiku b'saħħtu li kellu pajjiżna matul is-sena li għaddiet se jibqa' b'saħħtu fis-sentejn li ġejjin, tant li Malta mistennija jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Skont it-tbassir ekonomiku tar-rebbija, il-Kummissjoni Ewropea qalet li tkabbir ekonomiku li kellha Malta fl-aħħar snin kompla matul is-sena li għaddiet bit-tkabbir ekonomiku ta' 6.6%. It-tkabbir kien dovut l-aktar għas-settur tas-servizzi. Qalet li l-konsum privat baqa' wieħed b'saħħtu. Qalet li tkabbir ekonomiku ta' Malta se jibqa' wieħed b'saħħtu u li d-domanda lokali mistennija tkun il-fattur ewlieni għat tkabbir ekonomiku fl-2018 flimkien mal-konsum privat u żieda fl-investiment. Qalet li tkabbir ekonomiku matul din is-sena mistenni jkun ta' madwar 5.8% fl-isfond ta' kundizzjonijiet tas-suq tax-xogħol favorevoli u fiduċja għolja fost il-konsumaturi. Qalet li prestazzjoni b'saħħitha fis-settur tas-servizzi, b'mod partikolari fit-turiżmu, il-gaming u s-servizzi professjonali mistennija jwasslu għal surplus ieħor fil-finanzi pubbliċi. Il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li s-sena d-dieħla l-investiment ikompli jiżdied batta proġetti fil-qasam tas-saħħa, it-teknoloġija u s-settur tat-telekomunikazzjoni. Fir-rapport tagħha, il-Kummissjoni Ewropea semmiet ukoll titjib fis-suq tax-xogħol permezz ta' ħaddiema barranin u żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Qalet li l-ekonomija b'saħħitha ta' Malta mistennija tkompli toħloq aktar impjiegi waqt li l-qatt mistenni jibqa' taħt l-4%. Fl-istess waqt, il-pagi mistennija jolew brata ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jinnota wkoll li s-settur tas-servizzi mistennija jibbenefika minn opportunitajiet ġodda li qed jinħolqu permezz ta' oqsma ġodda bħal dawk tal-blockchain u l-muniti diġitali. Il-Kummissjoni Ewropea semmit it-titjib fil-qagħda finanzjarja tal-Gvern fejn innotat kif matul is-sena li għaddiet is-surplus ta' Malta żdied għal 3.9% tal-prodott domestiku gross. Qalet li dan huwa ferm aħjar minn dak imbassar u kien dovut għal dħul akbar mit-taxxi u mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Qalet li s-surplus matul din is-sena mistenni jkun ta' 1.1% u 1.3% fl-2019. Żiedet tgħid li minkejja tnaqqis fid-dħul tal-Gvern, id-dħul mit-taxxi mistenni jkompli jikber bis-saħħa ta' aktar nies fid-dinja tax-xogħol. Il-Kummissjoni nnotat ukoll li d-dejn pubbliku wkoll mistenni jkompli jinżel għal taħt l-44% tal-ġid li qed toħloq l-ekonomija.